Dal-Vanġilu iżjies tal-lum ġalna nagħmlu mistoqsija. Xi tfisser anki aħna llum meta nitfgħu il-flus tagħna waqt xi ċelebrazzjoni fil-Knisja? Sempliċement biex ngħin għal manutenzjoni tal-Knisja, biex ngħin il-foqra, biex ngħin il-ħaddieħor. Differenza hawnhekk Ġesu jgħidilna. Din l-armla tefet aktar minn dawk kollha. Għax tefet dak kollu li kellha biex tgħix. Meta aħna nofru l-offerti tagħna, araw li ma jkunx sempliċement miż-żejjed tiegħi jew biex inkun għamilt xi ħaġa. Imma dik l-offerta trid tkun xhieda li jiena lest li lill-Alla nofrilu ħajti. Alla m'għandux bżonn il-flus. Ħadd minna ma jixtri il-ġenna bil-flus. Kif forsi xi kultant naħsbu. Imma hemm xi ħaġa ferm iżjed importanti jeżies. Dak li jien qed nagħti minn tiegħi, dak mhuwiex xi ħaġa żejda minn tiegħi, imma dik hija xhieda li jiena lest li ningħata għas-servizz tiegħi lill-Alla. U għalhekk dalgħodu x'inti spiċċa din il-quddiesa, dik l-offerta li dak li jkun jitfa', jiena rrid noħroġ minn dak il-bieb u ngħid imma jien illum mill-Alla offrejtlu ħajti waqt il-quddiesa u offrejta wkoll jekk tinnutaw dawn l-affarijiet isiru anke qabel nofru l-ħobs u l-inbit. U minn hawn ftit ieħor jiena se ngħid imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax bitju bitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek. Għax fl-aħħar mill-aħħar kull ma għandi mhuwa xejn tiegħi imma irċivejtu minn għand Alla. Ħafna drabi naħsbu għax faddal ta' x'għamilt l-affarijiet jien dawn huma tiegħi. Imma irrifletti ftit. Inżel fl-għeruq u intebaħ li dan kollu ġie mogħti lili biex jien ngħaddih lill-oħrajn. Anke din il-quddiesa ħafna drabi naħsbu li għax mort il-Knisja jien din hija xi ħaġa tiegħi. Il-mulej tani ċans niltaqa' miegħu biex issa jien narfu x'kien noħroġ il-barra minn dak il-bieb. Biex issa jien naraf naqdih bħajti. Ara ma naħsbux kif qedtilkom għax ħafna minna għandna din il-mentalità li hija mentalità perikoluża. Naħseb li jien ħanixtri il-ġenna bidejja. Kemm ħanejt rożarju, kemm ħanisma' quddies, kemm se nagħmel hekk u kemm se nagħmel hekk. Ħadd minna ma hu kapaċi jsalva. Dawn l-affarijiet nagħmluhom għax jgħinuna nintebħu kemm kbira l-imħabba ta' Alla lejna. Għax jekk inħares lejn dak li nagħmel bħala din xi ħaġa tiegħi, din qed nagħmilha jien, minn allura l-Alla minna nofrilu xejn. Imma aħna lill-Alla nofrulu il-ħobs u l-inbit, frott tal-art u xogħol idejna li ġie mogħti lilna minnu stess. Mhux ta' bxejn is-salm illum xedna l-kol flimkien, imbirku lill-Alla. U għal-innu ta' dawn it-tliet żgħażagħ
u għal-innu li kanta anke Daniele, u għal-innu ta' dawk li huma rikonoxxenti li kull ma għandna ġie misluf lilna u moti lilna minn Alla biex jurina l-imħabba tiegħu. U għalhekk l-uniku ħaġa li nista' nagħmel jien u bħal tifel ċkejkel li nintebaħ li waħdi ma nistax nimxi. Imma kull ma għandi ġie moti lili minn min iħobbni. U għalhekk ngħid grazzi lill-Alla. Jew nitolbu hekk il-mulej biex dak kollu li nagħmlu illum isir bħala offerta lill-Alla, jew aħjar anke l-kelma offerta isir bħala ringrazzjament lill-Alla għal dak li jiena rċevejt. Imma ma ninsewx biex jien inkun kapaċi nirringrazzja, rrid nintebaħ li jiena irċevejt xi ħaġa mingħand xi ħadd u mhux akkwistajta jien. U bil-wifqa iżjes u nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla il-Missier li huwa mimli imħabba. Kun mulej mal-Knisja tiegħek biex imqawwija mill-kelma tiegħek hija tkompli twaslilna kelmtek li tqawwina u tmexxina dejjem aktar lejk. Nitolbu. Għamel mulej li s-setanin tal-art jaħdmu tassew bil-għaqal biex isseħħ il-paċi u hekk il-bniedem jgħix fi sliem kif tixtieq int. Nitolbu. Għamel mulej li dak kollu li nagħmlu matul din il-ġurnata li inti stess illum qiegħed tagħtina ikun kollox għal glorja ta' ismek. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej birek il-familji tagħna. Għamel li huma wkoll bħal Verġni Mbierka jarfu il-ħwejjeġ kbar li inti tagħmel magħna biex aħna wkoll bħal Marija narfu ninsġu l-innu ta' tifħir tagħna lilek. Nitolbu. Inresqulek mulej minn dan is-santwarju it-talbiet, l-uġġieħ, il-qtieħ il-qalb ta' ħutna l-morda. Għamel li huma jsibu l-faraġ u kull għajnuna fil-persuni li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' Missier Qaddiż dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek qiegħda tressaqlek illum. Ħatitla bħala nċens ifuħ għal dak kollu li inti tagħmel għalina. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti
noġbu l-tieqa tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Xira u sewwa missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu Siedna, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ ħdej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tismewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tasmewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferm il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġ tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jissolix titħol is-saqaf tiegħi. Tgħid kelma waħda u ruħi tkun inferi. Jew f'dan il-mument hekk għażiż ta' wara tqarbin eżjes,
Nirringrazzjaw il-mulej. Nirringrazzjaw tal-li joġbu isir għalina il-manteniment ta' ħajjitna. Jew nitolbuh jenna blajnuna tal-Ispirtu tiegħu biex ħajjitna tkun tassew innu ta' tifħir għal imħabtu. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti timlina bil-ferħ, bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ qaddisa. Għamil nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristus Siedna. Jew nofru hekk dawn it-tliet avamarijiet għall-emigranti tagħna. Għalhekk ngħidu flimkien, Sliem għalik Marija, grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna